Pass importanti għas-sigurtà fl-Ewropa u biex immigranti irregolari li m'għandhomx il-permess għal protezzjoni jinbagħtu lura, hekk li fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, il-Ġustizzja u l-Intern fil-Parlament Ewropew approva b'mod qawwi liġi ġdida li nnegozjat il-membru tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola, liġi dwar gwardji tal-kosta u l-frontieri tal-Unjoni Ewropea. Net News kellem ma' Roberta Metsola ftit tal-ħin biss wara dan il-vot importanti. Din il-liġi kienet rebħa kbira għal Malta li kollok deputat Malti fil-Parlament Ewropew li jingħata fiduċja biex imexxi negozjati fuq liġi daqshekk importanti huwa onur mhux biss għalija, mhux biss għall-Partit Nazzjonalista imma għal Malta u għawdex kollu. Din il-liġi se jiżdiedu 10,000 persuna mal-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea fil-waqt li se jinfetħu uffiċini fi stati membri differenti u anke f'pajjiżi terzi. Il-liġi tagħti wkoll il-possibilità li meta stati membri bħal Malta ikollhom bżonn l-appoġġ biex jirritornaw persuni lejn pajjiżhom din l-għajnuna tingħata. Messaġġ tagħna huwa irridu nkunu ġusti ma' kull min jixtieq jiġi fl-Unjoni Ewropea biex jingħata l-protezzjoni, irridu nkunu qiebsa ma' min m'għandux jew mhuwiex eliġibbli għal dik il-protezzjoni u rridu nkunu b'saħħitna ħafna għal min jabbuża minn min u vulnerabbli. Il-pass li jmissu li issa jibdew in-negozjati mal-gvernijiet tal-Unjoni Ewropea. Nistenna li l-Kunsill tal-Ministri, ġifieri nistenna wkoll li l-Gvern Malti fil-Kunsill tal-Ministri jagħmel il-pożizzjoni tiegħu din hija liġi importanti ħafna għal Malta biex nibdew ninnegozjaw ħalli jekk Alla jrid ikollna il-liġi li tidħol fis-seħħ qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju. Fil-perjodu tal-budget tal-Unjoni Ewropea li jmiss bejn l-2021 u l-2027 din l-Aġenzija se jkollha budget ta' aktar minn 11 biljun euro.